One News spiċċa mkeċċi flimkien ma' midja oħra mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Burch u t-tim tiegħu waqt żjara uffiċjali li kellu fi sptar privat. Da minkejja li ftit tal-jiem ilu l-kmamar tal-aħbarijiet kollha ta' pajjiżna ġew mistiedna għal din iż-żjara mill-isptar stess. L-istedina kienet għal żjara ta' satejn mill-10 ta' filgħodu sa nofsinhar, iżda wara 10 minuti biss u pressjoni minn bord stess kulħadd tkeċċa l-barra. Turija ċara ta' kemm il-kap nazzjonalista qed ikun skomdu meta jiġi ffaċċjat bil-midja u b'mistoqsijiet li ma jkunx ippreparat għalihom. Wara li l-kap nazzjonalista spiċċa żjara f'dan l-isptar, ġurnalista ta' One News staqsitu dwar dan, madankollu spiċċa jdawwara li l-istedina kienet xi gidba ta' dan l-istazzjon. Sitta li ilu ħarġet press call biex inti u ma' tim tiegħek flimkien mal-midja kollha ta' Malta niġu hawnhekk nagħmlu satejn mill-10 sa nofsinhar inżuru dan l-isptar privat. Però 10 minuti wara li tħallna kien hawn midja oħra preżenti però kellhom jitilqu għaliex 10 minuti wara tħallna ġo kamra waħda u keċċejtuna l-barra minn dan l-isptar. Dan l-atteġġjament li inti trid li jkollok mal-midja meta inti stess qed tgħid li ħadkun Prim Ministru daqs. Ngħidilek ċara, din hija sfaċċatament gidba min-naħa tal-One għaliex ħarġet l-ebda press call. Ivan ħarġet press call min-naħa ta' Da Vinci nista' norijilek, titnorijilek. Però bl-iswed fuq l-abjed il-membri kollha tal-midja inkluż dik tal-Partit Nazzjonalista setgħu jaraw din is-sejħa. Sa dan it-tant Elix Burch iddeċida li minflok jirrispondi l-mistoqsijiet jaħrab jiġri lejn il-karozza li kienet qed tistennieh. Nista' norijilek issa l-press call ħarġet u ma rispondejx il-mistoqsija. Għalfejn tiskom midja? Għandi l-press call hawnhekk, Dr. Burch. Ivan ħarġet press call nista' norijilek hawnhekk. Però nħarġet min-naħa biex tinħareġ midja għal kulħadd. Ġifieri nħarġet press call mela din il-press call ma tafux biha din il-press call jiġifieri. Min-naħa tal-midja għalfejn skomdu mill-midja, Dr. Burch?